L-Istitut tal-Istudji Turistiċi flimkien mal-Ministeru għat-Turiżmu nedew il-programm tal-istudji għas-sena akademika li jmiss. Dan se jinkludi wkoll 23 kors fi 13 il-programm ta' studju li huma maqsuma f'diversi livelli. Il-prospett jinkludi żewġ programmi akademiċi ġodda li huma l-ewwel tat-tip tagħhom madwar id-dinja. Dawn huma id-diploma fl-ivvjaġġar favuri l-klima u l-baċellerat tax-xjenza fl-immaniġġjar tas-sigurtà tal-Adis. Dan hekk kif Malta tinsab fuq quddiem fil-promozzjoni tal-Adis li huwa niċċa turistika importanti ħafna fil-gżejjer tagħna, kif ukoll fl-isfida tat-tibdil tal-klima u kif it-turiżmu jista' jkun ta' inqas dannu għall-klima. Il-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech saħaq li l-programmi mnedija huma konformi mal-istrateġija globali u ta' eċċellenza tal-ITS. Iċ-ċermen tal-ITS Carlo Mikallef qal li l-istitut qed ikompli jsaħħaħ postu hekk kif aktar minn qatt qabel qed tkun magħrufa l-importanza tat-turiżmu għall-ekonomija Maltija. Aħna fl-Istitut tal-Istudji Turistiċi qegħdin dejjem ntejbu il-programmi tagħna li nofru lill-istudenti sabiex nollu il-livell tal-esperjenza li aħna nofru lil dawk li jżuruna fil-Gżejjer Malti. Min-naħa tagħha l-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli qaret li l-ITS tal-boħra wera li għandu rwol importanti fl-edukazzjoni u tħejjija tal-aħjar impjegati imħarġa għall-industrija tat-turiżmu f'Malta u f'Għawdex. Għalina huwa ta' pjaċir li l-kampus tagħna tal-ITS se jkun tilqa' studenti f'żewġ disċiplini differenti għall-ewwel darba wkoll fid-dinja. Dawn huma żewġ pilastri li aħna għandna pjaċir li se jkollna l-opportunità li niftħu l-bibien tagħna wkoll tal-ITS f'Għawdex biex aħna niffukaw f'żewġ niċeġ differenti illi s'issa l-ebda pajjiż ma kien kapaċi jagħmilhom.